Il-Kummissarju tal-Pulizija Angela Gaffa tagħna konferma jekk qatt kien hemm bżonn li hu naqas milli investiga d-deal fraudolenti tal-Vitis tant li serraħ u bbaża biss fuq dak li ħareġ mill-inkjesta maġisterjali ta' Gabriella Vella. Dan ikkonfermah Gaffa stess ma' Net News fjum il-Pulizija meta ġie mistoqsi x'kienet ir-raġuni għalfejn ma kienx fuq inizjattiva tiegħu li tressqu l-qorti l-persuni implikati f'din is-serqa tal-isptarijiet. Il-fatt li inti tgħid li l-Pulizija ma resqet il-ħadd. Mhux tal ma resqet il-ħadd li flimkien mal-Avukat Ġenerali ressaqna waqt kampanja elettorali. Ressaqtu ma wara li serraħtu fuq l-inkjesta le? L-inkjesta kienet l-investigazzjoni, il-Pulizija assistiet jeb taħt direzzjoni tal-Ministru Inkwirenti kif spjegajt fi qrati riċentement. Fl-aħħar ġimgħat fil-qorti kien konfermat mill-Ispettur Wayne Rodney Bush li l-Pulizija qatt ma investigat l-iskandlu tal-isptarijiet u minflok il-Kummissarju serraħ biss fuq l-inkjesta maġisterjali. Diversi esperti fl-aħħar xhur insistew għal aktar minn darba li xejn ma kien waqqaf lill-Kummissarju milli jagħti ordni lill-Pulizija biex jinvestigaw il-każ u tal-anqas jinterrogaw il-persuni implikati f'dan id-deal. Tajjeb wieħed ifakkar ukoll li wara żewġ sentenzi tal-qorti li sabu li dan id-deal kien wieħed fraudolenti, il-Kummissarju tal-Pulizija m'għamel assolutament xejn. Dan apparti il-fatt li Gaffa dejjem evita d-domandi li sarulu mill-ġurnalisti inkluż ta' Net News li kemm il-darba bagħatna sensiela ta' domandi permezz ta' emails.